L-Europarlamentari Nazzjonalista Peter Agius ġie multat €500 wara li naqqas milli jinforma lill-awtoritajiet konċernati dwar xogħlijiet ta' kostruzzjoni fuq binja mhux abitabbli fil-Mosta li qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Ġunju kien iddikjara bħala residenza personali tiegħu. In-nuqqasijiet minnu kienu wkoll jinkludu pjan ineżistenti ta' saħħa u sigurtà fuq l-istess sit irreġistrat fuq Mart. L-Europarlamentari Nazzjonalista kien propju Agius li kixef l-ipokrezija dak iż-żmien tal-kandidat nazzjonalista li lejlet l-aħħar elezzjonijiet kien iddikjara l-indirizz tiegħu anke mal-Kummissjoni Elettorali fuq post ġebel u saqaf. Dakinhar viżibilment mifxul, Agius kien qalilna li hu jgħix fl-uffiċċju li jinsab fit-terran u biex jiġbor ġieħu kien tella filmat online biex juri li seta' jgħix fih anke jekk minnu kien jidher ċar li l-post ma kienx abitabbli. Ma' Times of Malta wara ħarġitlu il-multa Agius ipprova jagħti xturu billi iddikjara li l-proġett ma kienx immexxi minnu direttament imma minn terzi. Minkejja dan insista li l-binja kienet konformi mar-regolamenti kollha meħtieġa. Peter Agius bħal bqija tal-Partit Nazzjonalista kien kritiku ħafna fuq il-liġijiet tal-kostruzzjoni f'pajjiżna anke meta bdew isiru r-riformi kbar u bla preċedent fl-aħħar żminijiet.